L-Isqfijiet Maltin stidnuna biex tul ir-Randan nibnu soċjetà fuq l-għożża u s-solidarjetà. Fl-ittra Pastorali għar-Randan li bħalissa qed tinqara fil-Knejjes madwar Malta u Għawdex, l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna, l-Arċisqof ta' Għawdex Dun Anton Theuma u l-Isqof Awżiljarju Galea-Curmi sellmu lil diversi persuni li tul il-pandemija COVID-19 u għawdex u s-solidarjetà b'mod konkret mal-persuni vulnerabbli. L-istedina tagħna hija li nibnu soċjetà flimkien mibnija fuq l-għożża u s-solidarjetà. Il-Papa jispira ruħu mit-talba li għallimna Ġesu meta għallimna nduru lejn Alla u ngħidulu missierna. Aħna aħwa ta' xulxin għax għandna l-istess missier. L-Isqfijiet appellaw biex aħna wkoll naħdmu biex infejqu l-ġrieħi bil-maħfra u ma nħallux l-esperjenza ħażina illi għaddejna minnha torbotna biktajjen u tikkundizzjonana. Waqt li irreferew ukoll għal 150 sena minn meta San Giuseppe ġie ddikjarat patrun tal-Knisja Universali, l-Isqfijiet talbu għal protezzjoni ta' dan il-personaġġ li għadda minn diversi mumenti ta' kriżi u dbatija, iżda kien bniedem illi jisma' u fl-istess waqt jieħu azzjoni b'kuraġġ.